Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali kien ċar daqs il-kristall. Il-poplu Malti u Awċi jum wara l-ieħor qed jinsteraq mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Rapport li s'issa juri li għal dawn l-aħħar 8 snin ta' Gvern Laburista insterqu mal-50 miljun euro. Iżda meta l-Ministru José Herrera ġie mistoqsi x'soluzzjoni se jingħata għall-poplu Malti u Awċi għas-serq ta' miljuni ta' euro u mhux talli ma weġibx għall-mistoqsija talli ddeskriva s-serq bħala polemika. Imbagħad ħarab mill-kamera. Issa nqalet din il-polemika, però jiena nista' nirrekapitula fuq dak li qalet da riċenti il-Ministru kollega tiegħi Mirjam Dalli illi qed tindaga fuq din il-kwistjoni. Però bħala soluzzjoni? Thank you very much. U l-istess il-Ministru Clayton Bartolo li wara li wieġeb kelma b'kelma bħal Herrera baqa' jitbissem quddiem il-kamera stana. Fuq dan qed ġejjem diskussjoni tad-dejn u l-Ministru Dalli diġà tagħti l-kummenti tagħha. Però hemm xi soluzzjoni? Diġà tajtek ir-risposta tiegħi. Kristin Mamo għal Net News.